Il-kap nazzjonalista Adrian Delija dajjef il-pożizzjoni tiegħu fit-tmexxija meta m'għamilx dak li qalu u ma sospendix lill-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil wara li mill-inkjesta Egrant ħareġ li bbaża l-kampanja elettorali fuq gidba ċertifikata. Sostow dan analisti politiċi li tkellmet magħhom il-Gazzetta Kulħadd. L-opinjonista Martin Scicluna qal li Adrian Delija kliem bla dubju korrett fid-dawl tal-konklużjonijiet tal-inkjesta maġisterjali biex iżomm lil Simon Busuttil responsabbli tal-appoġġja l-istorja fabbrikat ta' Egrant. Storja maħduma minn Daphne Caruana Galizia qabel l-elezzjoni ġenerali tas-sena l-oħra u bekk wassal il-Partit Nazzjonalista għal telfa kastrofika. Iżda Delija għamel ġudizzju ħażin dwar kemm għandu appoġġ fil-Partit Simon Busuttil. Scicluna żied li Delija jidher li hu bniedem diċenti, però mexxej dajjef. L-eks editur tal-Orizzont Franz Girschi fakkar li l-punt ta' tluq huwa li ftit sigħat biss wara li tħabbru l-konklużjonijiet tal-inkjesta dwar il-każ Egrant, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kien ċar daqs il-kristall li Simon Busuttil għandu jġorr ir-responsabbiltà tat-telfa diżastruża li ġarrab il-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali ta' Ġunju tal-2017. Abbażi tal-fatt li għamel kampanji elettorali sħiħa imsejsa fuq dak li issa jirriżulta li kienet kalunja fil-konfront tal-Prim Ministru Joseph Muscat u martu Michel Muscat. Girschi qal li kif jaf kulħadd fl-istess nifs li l-kap tal-Partit Nazzjonalista dderiġa lil Simon Busuttil biex jissospendi lilu nnifsu mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, Busuttil irrifjuta li għamel dan u enfasizza li Delija ma kienx seħles minnu. L-eks Ministru Nazzjonalista u Perit Michael Falzon qal li l-għażla kienet waħda ta' jekk iżommx il-partit maqut jew le. Adrian Delija prefera jasal fi ftehim milli webbes rasu dwar id-deċiżjoni tiegħu li sfortunatament għalih ma kellix appoġġ ta' maġġoranza kbira tal-grupp parlamentari. Aġixxa b'mod loġiku fil-bidu u aġixxa b'mod responsabbli meta qatt pass lura. Wara kollox Delija ma kienx keċċa lil Busuttil mill-grupp parlamentari, iżda kien bistiednu biex jikkunsidra jitlaq. Dwar il-pożizzjoni ta' Busuttil fix-Shadow Cabinet din kienet deċiżjoni li kellu dritt jagħmilha Delija waħdu bħala kap u fil-fatt ma tbidlitx. Delija lanqas martira femtu dwar ir-responsabilità ta' Busuttil, qal Michael Falzon f'opinjoni li mhux neċessarjament jaqsmu oħrajn. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista l-Avukat Randolph De Battista qal li mhux tab xejn li ħadd ma jieħu lil Adrian Delija b'serjetà. B'dak li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni wara li mhux vera jemmen fir-responsabilità politika. Dak li għamel ikkonferma s-suspett ta' ħafna li meta baġla sħiħa talab lil Simon Busuttil biex jirreżenja dan m'għamlux għax jemmen li trid tintrefa' r-responsabilità politika għal din l-ikbar gidba fl-istorja kif iddikjara kemm il-darba imma għamlu għaliex ġietu x-xoqqaf moxta biex jeħles minn Simon Busuttil u l-klikka tiegħu. Li ma kkalkulax iżda hija x'saħħa għandu din l-istess klikka. Tant li kellu jkunu li jċedi l-armi u jibla dak kollu li qal matul il-ġimgħa. De Battista tem jgħid li Delija spiċċa ħoloq iktar inkwiet milli kellu.